Il-membru parlamentari indipendenti Marlin Farrugia se vot ta' sfiduċa fil-parlament fil-konfront ta' Chief of Staff tal-Prim-Ministru Kic Kembri. Il-mozzjoni ħabrita fuq Facebook u għalet li se tamel dan fil-parlament ta' nalkol. Dan se tagħmlu wara li aktar kmini dan iċxarres et mozzjoni ta' sfiduċa fil-Ministru Konrad Mitzi li ma mozzjoni maddiċ. Mozzjoni li segwit waħda mill partit Nazjonalista fil-Gvernis hiħ. Fl-ħar jimkien u bosta l-allegazzjonijiet li saru minn diversi bnadi, fostom minn mezzi ta' xandir indipendenti fil-konfront ta' xkembri. U għaxejjen dawn l-allegazzjonijiet b'libelli u passi legali blajnuna tal-avukati tijaw. Fostoħrajn fetaħ li belli jħor it fil-ħodu. Għal minnkeja l-ħat ċaħat rapport fl-Independent li talab li kuni korreġut dan baqa ma sarx b'demolta Independent ti persisti fl-izbal. Għalek tajt struzzjoni li l avukati tijaj biex jibdew proċeduri tal-ibel kontra l-Independent u l-edituri taħħa id-dikjara kembri Ziet li dan kollu u għattentat malin biex jissirlu l-ħsara.